Waqt li fil-qorti l-oppożizzjoni għaddejja b'taqtija legali biex l-isptarijiet tal-poplu li bih gvern laburista jiġu ritornati għand il-poplu, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat qed jipprova jżomm il-kontroll tiegħu fuq dan id-deal. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li esprima dan it-tħassib fit-tmiem seduta oħra fil-każ dwar it-talba tal-kap tal-oppożizzjoni biex l-isptarijiet jirritornaw għand il-poplu. Minkejja da kollu li qed jiġri, minkejja l-impressjoni li qed ngħaddu illi nipprovaw nuru l-affarijiet isiru b'mod differenti, jidher li dak li kien il-Prim Ministru Joseph Muscat qatt irid ikollu kontroll fuq din il-viċenda, fuq din il-biċċa xogħol partikolarment tal-isptarijiet. Din id-dikjarazzjoni saret ftit wara li l-Prim Ministru Robert Abela konferma li saret laqgħa bejnu bejn Stuart Healthcare u konferma illi miegħu kien hemm il-predeċessur tiegħu l-eks mexxej Laburista Joseph Muscat. Dan wara li l-medja indipendenti kixfet li saret il-laqgħa bil-ġurnali tal-ħadd jiżvelaw ukoll li hemm talba minn Stuart Healthcare biex jiġi negozjat mill-ġdid il-ftehim li permezz tiegħu l-isptarijiet tal-pubbliku imbjaw għal euro wieħed biss. Quddiem dawn ir-rapporti Robert Abela ma setax jiċħad li talba simili se tkun fuq l-aġenda. Flimkien ma' Mr. Fern introduċini magħhom, kien hemm laqgħa ta' introduzzjoni li damet ftit minuti biss, jiena miftuħ għal kollox għadni qed neskludi ebda xenarju f'dan il-mument. Al kontrarju l-kap tal-oppożizzjoni qed jitlob li jiġi skrutinizzat il-ftehim u eventwalment ikun xolt għax ma jaqbilx għal poplu Malti Wawċi. Ta' dak li suppost kellu ikun investiment barrani li ma kien investiment xejn, għaddew snin ma rajniex bewra wieħed investiment għal ġieħ u f'dak li huwa il-bżonni tal-poplu fis-saħħa u fil-kura tagħna u xorta l-gvern minflok jieħu dik il-pożizzjoni jara kif jagħmel biex jibqa' jiddefendi dan il-kontratt moqżis u saħansitra naraw issawx biex jaġevolaw iktar il dawn il-barranin illi ġew f'pajjiżna biex jisirqulna dak li huwa tagħna. Sadattant fil-qorti ġie ppreżentat rapport ta' evalwazzjoni dwar il-ftehim bejn il-Gvern u Vitalz, il-predeċessuri ta' Stuart Healthcare. Rapport li fl-aħħar seduti rappreżentanti tal-Gvern u tal-Avukat Ġenerali kienu qed jinsistu li jżommuh segriet. Iżda issa b'ordni tal-qorti se jkun qed jgħaddi għand l-oppożizzjoni biex ikun jista' jiġi analizzat.